titwaqqaf l-Akkademja għat-tiġrijiet ta' żwiemel. L-għan ta' din l-Akkademja huwa li tikoraġġixxi tfal u żgħażagħ li jitħarġu b'mod professjonali f'dan l-isport tant popolari. F'din l-Akkademja se jibda jsir kors li jintemm f'Mejju li ġej u li għalih ser jattendu 18-il tifel u tifla minn lokalitajiet differenti. L-età tagħhom tvarja minn 6 għal 14 sena. Il-kors huwa kemm teoretiku kif ukoll prattiku. L-istudenti se jkollhom l-opportunità li jipparteċipaw f'tiġrijiet bħal President's Cup u l-Equestrian Festival. One News tkellem ma' żewġ studenti. Illi niġi hawn 3 snin. U jogħġobni da l-hobby u ma nixtieqx naqtaw. Nixtieq insir sewwieq bħala li ma ta'. Nixtieq nilħaq vett la nikber u nixtieq nitgħallem fuq iż-żwiemel. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Stefan Bontebbo ħabbar li l-Gvern huwa kommess li jgħin din l-Akkademja. Fil-fatt din hija l-ewwel darba li l-Akkademja se titmexxa minn Malta Racing Club taħt l-awspiċċju tal-Kunsill Malti għall-Isport. Fil-waqt li faħħar lill-għalliema tal-Akkademja, Segretarju Parlamentari Bontempo qal li l-Gvern se jgħin finanzjarjament biex jittella l-Equestrian Festival li se jsir f'Diċembru. Huwa ppreżenta għotji finanzjarja lil President tal-Malta Racing Club Matthew Brincat. L-iskop ta' dan il-festival ekwestri huwa li jaqgħad l-organizzazzjonijiet kollha biex flimkien joffru spettaklu mhux biss il dawk li huma dilettanti ta' żwiemel iżda lill-familji kollha. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Isports Luciano Busuttil.